Aktar minn żewġ terzi tal-Maltin qalu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni t-tajba. Din iċ-ċifra hija ferm ogħla minn dik tal-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li hija 37%. Dan ħareġ minn studju tal-Eurobarometru, studju madwar l-Unjoni Ewropea kollha ikkummissjonat mill-Parlament Ewropew li sar bejn April u Mejju fl-eqel tal-kriżi internazzjonali minħabba il-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Minn dan l-Eurobarometru ħareġ ukoll kif kważi 3/4 tal-Maltin qalu li jinsabu sodisfatti b'kif taħdem id-demokrazija f'pajjiżna. Il-medja tal-Unjoni Ewropea hawnhekk hija sostanzjalment iktar baxxa, 60%. Kważi 80% tal-Maltin qalu li l-vuċi tagħhom tot, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 65%. Dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna, il-Maltin kienu fost l-iżjed fl-Unjoni Ewropea li qalu li tisegwu dak li qed jiġri u jiġbu hekk iżjed minn 3/4 tal-Maltin, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 72%. Dwar kif iħossuhom il-Maltin espremow sens ta' fiduċja, ottimiżmu u serenità. Il-maġġoranza l-Maltin jaqblu wkoll li minħabba l-invażjoni Russa fl-Ukrajna għandu jitħaffef il-proċess sabiex pajjiżi jissieħbu fl-Unjoni Ewropea. 64% tal-Maltin esprimew ruhom favur dan il-proċess, filwaqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 58%. Minn dan l-Eurobarometru ħareġ ukoll li għal-Maltin it-trażżin tal-prezzijiet u tal-għoli tal-ħajja għandha tkun priorità anke jekk dan jaffettwa il-ħarsien tal-valuri komuni Ewropej. Dan is-sentiment tal-Maltin huwa differenti minn dak tal-maġġoranza tal-pajjiżi l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea.